Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul Settembru li għadda il-ħaddiema jirreġistraw għax-xogħol naqsu għal 1813 jew bi kważi 27% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Minn dawn 1258 kienu rġiel filwaqt li 555 kienu nisa. Iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li matul Settembru li għadda kien hemm tnaqqis ta' 659 persuna minn fuq il-kotba tal-qatt meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Filwaqt li f'Malta l-persuni jfittxu xogħol naqsu b'483 għal ftit aktar minn 1800, f'Għawdex il-qatt naqas bi kważi 180 biex issem biss 191 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Skont ir-rekords amministrattivi ta' Jobs Plus, il-qatt naqas fil-kategoriji kollha. L-akbar tnaqqis fil-persuni qiegħda kien irreġistrat fost il-persuni li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol aktar minn sena. Fil-fatt dawn naqsu b'aktar minn 300 ruħ. L-NSO irrapporta wkoll li l-persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'46 oħra u niżlu għal 244.